L-awtoritajiet tas-saħħa kienu sfurzati jiftħu s-sitt ITU wara li l-każijiet kritiċi ta' persuni li qegħdin jintlaqtu mill-COVID qed ikomplu jiżdiedu. Fanqas minn 48 siegħa kellha tiftaħ ir-raba' sala li tuħsib biss pazjenti pożittivi għal COVID-19 li jkollhom bżonn kura intensiva. U għalkemm bħalissa hemm 6 żoni ta' kura intensiva fosthom waħda fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex, il-Gvern qed jipprova jpinġi stampa għal kollox differenti. Fl-ITUs is-sodod mhumiex okkupati kollha, m'għandniex emerġenza. L-ITUs għandna 4 għal 5 ITUs biex wieħed ikun ippreparat f'każ ta' eventwalità. Jiena l-informazzjoni li għandi huwa li mhomx mimlijin le. Bħalissa fl-isptarijiet hemm 245 persuna li qed jingħataw kura minħabba l-pandemija. Dan kollu jikkonferma l-istejjer li ħareġ Net News dwar il-pressjoni kbira li aktar ma jmur aktar qed tiżdied fuq il-ħaddiema tas-settur tas-saħħa, b'mod partikolari dawk fit-taqsima tal-emerġenza u tal-ITU.